L-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA laqgħet l-azzjoni immedjata u koordinata mill-Korp tal-Pulizija u l-Awtorità tat-Turiżmu l-MTA brabta mal-multi għal reati minuri u kontravenzjonijiet li jridu jitħallsu fuq il-post minnu fih minn dawk li mhumiex residenti fostna dawk magħrufa l-on-the-spot fines. Fi stqarrija l-Assoċjazzjoni qalet li fl-aħħar jiem il-Pulizija wettqet numru ta' operazzjonijiet fejn identifikat dawk responsabbli fuq l-imġiba mhux paċifika fil-pubbliku u ħarġet multi fuq il-post. Dan fil-waqt li l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA ħadet azzjoni kontra l-operatur tal-blokka ta' appartamenti fis-swieqi wara li sabet ksur tal-kundizzjoni applikabbli tal-liċenzja u ordinat l-eluq tal-appartamenti sakemm tinkiseb il-konformità sħiħa. L-MHRA laqgħet ukoll il-kollaborazzjoni bejn il-Ministeri tal-Intern u t-Turiżmu immexxija mill-Ministri Glenn Bedingfield u Joe Jannabela, rispettivament. Dan bil-għan naħħari li jipproteġu l-ċittadini Maltin u Għawċin u lil dawk li jżuruna. L-Assoċjazzjoni tkellmet dwar il-ħtieġa li jżdiedu l-multi li joħorġu fuq il-post. Skonta il-multi attwali huma baxxi wisq biex jaġixxu bħala deterrent effettiv kontra mġieba li tfixkel il-komunitajiet Maltin. L-MHRA qalet ukoll li Malta tilqa' turisti li l-maġġoranza tagħhom jirrispettaw lil pajjiżna u jkontribwixxu b'mod pożittiv lejn l-industrija lokali tat-turiżmu. Madankollu ntqal li dawk li jażlu li ma jirrispettawx lil Malta, in-nies u l-liġijiet tagħha għandhom jiffaċċjaw infurzar sod li jirriflettu l-ħidma u s-serjetà fl-awtoritajiet Maltin. F'din l-istqarrija l-MHRA temmettejt li tħares aktar il-qudiem li bħala assoċjazzjoni għal aktar kollaborazzjoni bejn il-Gvern, il-Pulizija u l-MTA biex Malta tibqa' sigura u destinazzjoni ta' kwalità. Dwar dan One News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-MHRA Andrew Aġus Muscat. Illum il-ġurnata aħna bħala Maltin qed nilqgħu miljuni ta' turisti fis-sena ġu pajjiżna. Da huwa xi ħaġa pożittiva, biss il-messaġġ tagħna huwa wieħed ċar. Dawk it-turisti li jiġu u jaħsbu li jistgħu jagħmlu li jridu f'pajjiżna jridu nuru li aħna mhux għalhekk. Bekk l-inizjattiva li ġiet imnieda ftit tal-ġimgħat ilu issa tal-ġranet ilu l-on-the-spot fines hija għodda importanti ħafna għall-Pulizija biex bekk inkunu nistgħu nwasslu dan il-messaġġ.